Il-bnedmi li huma kuntenti fil-ħajja għandhom xi ħaġa sabiħa għalfejn iqumu filgħodu. Min iqum filgħodu mħeġġeġ, min iqum mimli bl-entużjażmu għax għandu skop, għax għandu ideal. Dawk li m'għandhomx skop, dawk li m'għandhomx ideal, kemm ikollhom aptit iqumu mis-sodda. Il-ħajja tagħhom tispiċċa ħajja tassew mingħajr skop, mingħajr sinifikat. Tant li jgħaddu minn tbatija kbira. Tgħid aħna ma' min nagħmlu minn dawn. Imma nistaqsi jekk għandna skop. X'inhu l-iskop tagħna għalfejn inqumu filgħodu? Għalli ma teżor, għalli ma ġawra inqumu nistinkaw kull filgħodu. Illum Ġesu qiegħed jippreżenta lilu nnifsu bħala it-teżor tal-aħħar, il-ġawra tal-aħħar. It-teżor l-iktar prezzjuż, il-ġawra l-iktar sabiħa fi kliem ieħor. Aw min iqum filgħodu imur jaħdem biex jaqla l-flus. Aw min iqum filgħodu imur jistinka biex ikun popolari, biex l-oħrajn jilqgħuh, biex ikollu l-ħbieb. Aw min iqum filgħodu għal skop partikulari biex jagħmel biċċa xogħol fid-dar jew barra mid-dar. Għax dik tistimulah, dik tagħtih raġuni għalfejn jgħix. Ġesu llum qiegħed jgħidilna li dik tgħaddi. Bħalma għaddew l-iskopijiet ta' qabel. Forsi meta konna żgħar l-iskop tagħna kien li mmorru tajjeb l-iskola, forsi li jkollna l-ħbieb, forsi li nsibu lil xi ħadd ma' min nibnu familja, forsi li jkollna tfal. U minħabba fekk konna nqumu filgħodu mimlijin bl-entużjażmu. Illum daw kollha huma superati. Għaddejnihom. L-esperjenza turina li m'hemm l-ebda teżor illi jibqa' jiġbidna, li jibqa' jattirana fil-ħajja, sakemm ma jkunx it-teżor illi huwa Ġesu nnifsu. X'jiġifieri Ġesu it-teżor? Ġesu it-teżor ifisser illi jien u int fil-ħajja tagħna nippruvaw narfuh. Nippruvaw nifhmu min hu. Nippruvaw nagħmluha miegħu. Nippruvaw narfu li min huma s-sentimenti tiegħu kif iħoss Ġesu. Min hu Ġesu, min il-persuna ta' Ġesu. Nippruvaw inħossu l-imħabba ta' Ġesu u nħobbu bl-imħabba ta' Ġesu. Dan ifisser li jkollok lil Ġesu bħala it-teżor, bħala il-ġawra l-iktar prezzjuża. U aħna bħal dawk l-irġiel tal-Vanġelu, kemm bħal l-ewwel raġel li jfittex it-teżor f'għalqa u jmur ibih kull ma kellu biex jixtri dik l-għalqa, kif ukoll bħal dak ir-raġel ieħor negozjant li jifhem fil-ġawar, li jmur jixtri, jmur ibih kull ma kellu biex jixtri dik il-ġawra l-iktar prezzjuża. Dan ifisser Ġesu isir it-teżor tagħna. Illum qegħdin infakru lil Dum Mikil Attard. Ħafna minna nafuh. U ħafna minna nafu li jagħmel ħajtu kollha ifittex il dan it-teżor. Ħajtu kollha ifittex din il-ġawra prezzjuża. Ħajtu kollha jfittex li jaraf minnu Ġesu, li jagħmilha miegħu, li jgħix miegħu, li jgawdi mill-imħabba tiegħu, li jkollu esperjenza qawwija tal-ħajja tiegħu. Imma ara taħsbu li Dum Mikil dan kien jagħmlu fil-Knisja biss. Ara taħsbu li dan Dum Mikil kien jagħmlu fil-moħħbi biss. Imma kien jagħmlu l-ewwel qabel kollox qalb l-oħrajn, qalb il-bnedmin. Dum Mikil kellu konvinzjoni kbira illi dan it-teżor Ġesu jinsab fil-qalb, fil-moħħ ta' kull bniedem, ta' kulħadd. Kien konvint minn din il-verità.
kien konvint Dom Mikiel illi meta kull wieħed u kull waħda minna jirnexxielna nduqu biss ftejt mill-persuna ta' Ġesu. Maħniex se nieqfu nistinkaw inħaffru fil-fond tal-qalb tal-persuna tagħna biex insibuh dan it-teżor. U nkunu lesti meta nduquh li nbiegħu kull ma għandna, li nħallu kollox. Inħallu kollox mhux għax Ġesu iridna nbatu, iridna nitilqu l-imħabbit l-oħra kollha li għandna, dak kollu li għandna għax Ġesu egoist, għax Ġesu jrid li jkunu waħdu fiċ-ċentru tal-qalb tagħna, le mhux għalhekk. Imma x'nindunaw aktar ma narfu l-persuna ta' Ġesu, nindunaw li dak kollu li stinkajna għalih qabel, li dawk ir-raġunijiet għalfejn konna nqumu fil-għodu qabel ma jiswewx iktar, ma jiswew għal xejn. Għal xejn ikolli karozza sabiħa, għal xejn ikolli dar kbira, għal xejn inkun bħal ħaddieħor ikolli tfal li jimxu l-qudiem fil-professjoni, għal xejn. Ħdejn li naraf lil Ġesu. U wis iktar, u wis isbaħ li naraf lil Ġesu. Dik l-esperjenza sabiħa ta' Pawlu, illi fl-ittra lil Filippejn b'qawwa kbira jgħid jien illum Pawlu li kien fil-ħabs, Pawlu li kien diġà għadda minn diversi esperjenzi tal-ħajja, mhux waħda u tnejn, imma ħafna esperjenzi. Pawlu li kien jaf xi ġifieri tgħix għax kellu żmien, jasal biex jgħid jien inqis kollox bħala żibel. Jien inqis kollox bħala knies. U l-kelma li qal Pawlu kienet iktar qawwija. Inqis kollox bħala knies, ħdejn li naraf lil Kristu Ġesu Sidi. U tant Dom Mikiel kien konvint minn dan. Illi ma min ma mex Dom Mikiel, ma min ma mex. Ma nies qaddisejn u żgur li mes Dom Mikiel. Ma l-isptar u żgur li mes Dom Mikiel mal-morda tal-isptar. Ma l-parlamentari, ma min ma mex Dom Mikiel, ma drogati, ma l-futbol, ma d-diskos, ma l-klabs, ma l-kazini, ma min ma mex Dom Mikiel. Għaliex? Għaliex kien jinteressa ruħu f'kollox u f'kulħadd? Għaliex kulħadd kien importanti għalih? Għaliex ma kienx joqgħod jgħid u jien m'iniex maqtuħ għall-mużika u ma kienx maqtuħ għall-mużika? Għaliex ma kienx joqgħod jgħid u jien m'iniex maqtuħ għall-futbol u ma kienx maqtuħ għall-futbol? Għaliex ma kienx jgħid hekk? Għax fil-persuni kien jara t-teżor, kien jara lil Ġesu. Kien iħoss li dawk il-persuni għandhom teżor, qegħdin jiġru jimxu b'dak it-teżor u mhumiex konxi b'dak li qegħdin iġorru fihom. U Dom Mikiel kellu ħerqa kbira, xewqa kbira li jgħin lil kulħadd li jikxef li jsib dan it-teżor li qiegħed fina. Ejjew nitolbu lil Mulej illejla biex ikollna din il-ħerqa, din il-ħeġġa ta' Dom Mikiel, biex narfu naraw it-teżor mhux biss fina imma wkoll fin-nies ta' madwarna, b'mod speċjali f'dawk in-nies li ħafna drabi ma narawx ħlief negattiv fihom. Taħsibx fl-għadu tiegħek, taħsibx fil-ġirien li qed jagħtuk l-inkwiet, taħsibx f'ħutek illi huma inġusti u ma jaqsmu t-testament, taħsibx f'dawk, aħseb fil-familja tiegħek. Minu fil-familja tiegħek, minu ma saqajk, li jien taraħ negattiv, li jien taraħ ikraħ. Dak ġo fih hemm teżor li huwa Ġesu. Jew nitolbu lil Mulej f'din l-Ewkaristija u li ġej għandna, t-teżor li ġej għandna. It-teżor li l-kol kemm aħna se nirċivuh. Ġesu ħaj smajnieh fil-kelma u issa se nisimgħuh, se nilqgħuh ħaj fil-ġisem u d-dem tiegħu fl-Ewkaristija. Ejjew ma ninsewx kif noħorġu minn hawn, ma ninsewx ġara. Illi kull wieħed u kull waħda minna għandu t-teżor fih, għandu lil Ġesu fih. Mhux biss aħna li qegħdin hawn,
imma anki dawk li ma jemnux f'Ġesu, anki dawk li ġaluna mbagħtu, anki dawk li huma inġusti, anki dawk li huma kriminali, almenu fajnejna, anki dawn għandhom it-teżor